Proprju llum f'jum tal-ġimgħa l-kbira ta' spiss nisimgħu li wieħed għandu jsum. Iżda l-Maltin isumu jew le. Għalhekk ġejna hawnhekk ir-Rabat sabiex nistaqsu lin-nies. Ejja mela ta' kull sena nippruvaw insumu kemm nistgħu. Hemm xi ħsieb partikolari? Eħle fimni, aħna niċċelebraw il-mowt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, allura aħna nemmnu li matul dan il-ġranet tal-niċċelebraw il-passjoni. Għalina li jkun sinjal li aħna wkoll qed nidħlu fl-istorja tal-passjoni, ma fl-istess ħin ukoll biex nagħmlu dak in-naqa' sagrifiċċju, ħdej sagrifiċċju kbir li għamel is-Sinjur ta' Ġesu Kristu, fa' speċi allura nagħmlu dak is-sawm anke biex isna dedukaw lilna nfusna ħalli nidħlu aktar bil-mod il-mod fl-atmosfera tal-ġimgħa kbira. Bħala sawm jiena ma nsumx bħala laħmijiet u hekk għax ovvjament il-ħut jiena bniedem li ma nħobbux u ma jaqbilx miegħi il-ħut. Imma nagħmel l-40 jum ta' ċikkolati. Iva, l-erba l-ewwel tal-irmiet u fil-ġimgħa l-kbira. Illum u għax dak nagħmel jiena. Iva. U hemm raġuni forsi iktar profonda dwar il-fatt li ssum? Minħossi li huwa sinjal ta' rispettu ras-Sinjur meta lina hu nagħmel l-akbar sagrifiċċju. Naħseb ħaġa żgħira din. Meta kull nhar ta' erba' u ġimgħa ma nieħux ħelu, ċikkolata u laħam u tiġix. Ġifieri għadni nsumji. Hekk għandu jkun u ġibna rispett. Ġibna rispett minn mexxejna. Bħallu minn sumna naqra fil-ġimgħa kbira. Nipprova ma nikolx ħelu u laħam. Le ma nsumx. Hemm xi raġuni forsi partikolari? Għax ma nħossniex li għandi għalfejn insum. U jgħidu ma tikolx laħam, u mbagħad tikol ħut u iktar jiswa mill-laħam. Le. Bħallum hija ġurnata fejn nippruvaw insumu, nieħdu mill-inqas ħelu u affarijiet ovvjament l-soltu nieħdu normali biex jum ta' sagrifiċċju x'għal kulħadd. Ejwa, nagħmel mill-ras ir-Randan 40 jum bla ħelu u l-erba' u l-ġimgħa ma niklux laħam ukoll. L-kbira ċert il-laħam. Pero l-lum xej, ma l-lum xej laħam, ġiri ma nikolx laħam,